Illum il-festa ta' San Gaetano u ħanibdew it-trasmissjoni tagħna fuq Super One Radio permezz ta' kollegament dirett ma' Rea Zoppardi li qiegħed fil-bitħa tal-każin tal-banda ta' San Gaetano biex jgħidilna daqsxejn kif inhi l-atmosfera li għaddejja hemmhekk fil-festa ta' San Gaetano. Bonġu Rej. Bonġu lilek Tony, bonġu kollha l-istemmija kollha ta' Super One Radio li llum il-ħadd bdina x-xandira ngħidu wkoll hija għall-ewwel darba storika, xandira li fiha ta' kwetu waslu l-istemmija tagħna dak kollu li jiġri barra l-istudios. Xandira storika, il-bidu ta' Super One Radio fl-1991, eku mill-modi. Bħalhom 33 sena ilu, waqt il-Marċ tal-Ħamrun waqt il-festa ta' San Gaetano, saret l-ewwel xandira fuq ir-radju, dakinhar b'kollegamenti diretti. Avveniment li bqa' mnaqqax f'qalb is-semmija ta' dawn l-istazzjonijiet, il-Marċ tradizzjonali tal-Ħamrun. Tat-tamal baħar ta' nies imlewwen ħamrani u fuq ix-xaqliba l-oħra ieħor kaħlani tal-miskina. Briju kbir li jixed lil Marċ ta' San Gaetano b'ħasnin moddija kien ieħor ta' suċċess. F'xemx tiżreġ u taqli l-ankri nies ta' etajiet differenti ċelebraw din il-festa. One News kien fit-toroq prinċipali tal-Ħamrun u tkellem ma' dawk preżenti. Tintaqa' ma' ħbieb antiki li tkun ilek ma tarhom. Bħala Ħamrun aħna għandna Ħamrun maqut, allura tkun isa familja fil-festa, kulħadd jaf il-xulxu ma tkellem il-kulħadd. Il-papa issa għandu 78 u niżiltu naqra miegħi ħalli ingawdu l-festa. L-aqwa festa li għandha Malta, għall-aqwa marċijiet. Darba biss liftu San Gaetano minn hawnhekk mort skydiving, fis-sati ta' wolof sena kif kont fuq l-ajruplan qed nara l-marċ hawnhekk xtaqt nneħħi l-paraxut u naqbeż minn ajru. Nintaqa' mal-ħbieb, festa sabiħa, jintaqgħu l-Ħamruniżi kollha, anke minn barra l-Ħamrun. L-aqwa festa li hawn f'Malta. Għalija tfisser xi ħaġa differenti għax mill-Awstralja mhux ħatara hekk żgur. Beautiful, different culture and having a very good time. Familja l-għada, nintaqgħu darba fis-sena nintaqgħu tijiet, kuġini, familja kollha f'daqqa ġifieri. U waqdan il-Marċ tradizzjonali staqsejna lil dawk li kienu hemm min kien San Gaetano. San Gaetano l-patrun tal-Ħamruniżi kollha Kien il-patrun tal-Provvidenza. Devot ħafna tal-Ewkaristija, all right, u kien għamel ħafna ġid ġol Italja meta kien hemm il-gwerra ċivili fil-1400s. Dis-sarek taħal kbir għax ħajjaħduh bala minn Malta, fil-fataqas ħaddoħlu fil-Niċċa. Xi ġimgħa wara ħajmur għal-rum. ħalla ġitu għal-fuqra. San Gaetano l-patrun tal-Provvidenza li titolbu jtik u bil-fiduċja kollha tngħidlek. San Gaetano għalija li jiena llum soru wkoll kien dak li l-ewwel laqani mal-foqra u ġen inħobb il-fqir biex inservi l-mulej fieħu. U llum nibqa' nħares lek bħala qaddisu patrun kbir tagħna. Għex mal-batut bniedem li insibuh għall-Provvidenza u meta tara żewġ persuni li forsi tara kuluri differenti, però qalb għandna waħda. Viva San Gaetano! Ħamnu wieħed aħna. U biex nibqgħu fuq l-istess nota, iltqajna wkoll ma' żewġ preżidenti tal-aqdiet mużikali ewlenin fil-Ħamrun fejn spikkat ukoll laqda bejn it-tnejn. Il-festa ta' San Gaetano tfisser għaqda bejn il-Ħamruniżi għalkemm ikun hemm dik id-daqsxejn kompetizzjoni. Nagħmlu festa kbira. Naqbel perfettament ma' Mario, hija hawn misconceptions kbar fuq il-Ħamrun, jaħsbu li aħna b'xi mod jew ieħor qed loggerheads ma' xulxin, imma fil-verità aħna bejnietna nikkoperaw ħafna, sintendi jkun hemm dik in-naqa' pika, ma' pika li tkun kontrollata u li fl-aħħar mill-aħħar tagħmel il-festa tagħna l-ikbar f'Malta.